L-MUT ddikjarat tilwima industrijali fil-waqt li qed tagħti ultimatum ta' ġimgħa lill-Gvern sabiex jressaq pakkett finanzjarju adekwat lill-edukaturi Maltin u Għawċin. U waqt li l-Gvern nesal kollox lill-għalliema, Robert Abela tfaċċa fil-Higher Secondary flimkien mal-kandidati tiegħu bla midja, bla ġurnalisti biex jevita domandi dwar il-pagi u l-kundizzjonijiet tal-edukaturi. Dan wara li jittaħdidiet fallew bl-MUT issa tagħti ġimgħa ċans lill-Gvern sabiex jressaq ftehim kollettiv adekwat fil-waqt li ġiet irreġistrata tilwima industrijali. Bil-Gvern baqa' ma tax dak li kien wieħed lill-edukaturi, anzi spiċċa jimplika li l-union mhux qed tkun fatwali mal-membri tagħha. L-ftehim kollettiv tal-għalliema ilu l-iskada minn Diċembru tal-2022 u sa issa wara 17-il xahar il-Gvern għadu qed iħalli l-edukaturi jistennew kif għadu ma tax dak li kien wieħed. Kien għalhekk li sbaħna kmien il-ġimgħa filgħodu nistennew li l-Prim Ministru jasal fil-Higher Secondary sabiex iwieġeb għaliex baqa' jsabbat saqajh mal-għalliema. Iżda żjara nżammet magħluqa għall-midja u minkejja li membri tal-amministrazzjoni ta' din l-iskola stqarrew ma' Net News li din iż-żjara ma kellix tkun waħda politika, preżenti deru numru ta' kandidati laburisti kemm tal-Kunsilli kif ukoll tal-Parlament Ewropew. Il-Prim Ministru u anke l-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima għażlu li jaħarbu totalment mill-ġurnalisti biż-żewġ esponenti tal-Labor jidħlu dritt bil-karozza lejn il-grada tal-iskola bl-iskop illi jaħarbu għal kollox il-mistoqsijiet. Quddiem din is-sitwazzjoni ħafna li ma tisostnu li l-awtoritajiet edukattivi u l-Gvern ma għandhom l-ebda rispett lejhom minkejja xogħol li jagħmlu anke wara l-ħin tal-iskola u minkejja li ġew imwiegħda żidiet sostanzjali. Għalliema partikolari kitbet fuq il-midja soċjali u spjegat kif letteralment xebet fis-sitwazzjoni u għalkemm it-tfal tal-klassi tħobbhom ir-realtà hi li bil-paga kif inhi ma tlaħħaqx tant li jkollha tagħmel part-time biex tħallas il-loan.